L-Ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan hi qabel xejn ordni reliġjuża, waħda mill-iktar ordni antiki fid-dinja li hi mibnija fuq il-prinċipju tad-difiża tar-reliġjon u l-protezzjoni tal-fqar u l-morda. Illum l-ordni għandha 104 ambaxxati fid-dinja, 13,000 membru li minnhom 34 huma professi u bħalissa deħlin 14 novizzjat. Mill-1100 meta twafqet jieħdu ħsieb il-fqar u l-bżonnis tal-bżonn. U dik kienet u kibret mas-sekli kollha, id-dinja kollha. Illum issa l-ordni huwa stat sovran, hija sovereign military order, stat sovran, u allura hemm il-gvern parlament, hemm il-gvern huwa il-president huwa il-Gran Maestru, il-Gran Ċanċellier huwa Ministru tal-Esterior, Foreign Affairs u Prim Ministru, u mbagħad hemm u jiena ġejt nominat bħala il-Ministru tal-Finanzi. Fra Francis Vassallo ilu fl-ordni mill-2000, missieru uħuh ukoll kienu fl-ordni. Fl-2008 għamel il-patt reliġjuż tal-ubbidjenza u għallinna li meta mietet martu fl-2013 iddedika ruħu għall-ordni u għall-Alla u għall-voti fil-konkatedral ta' San Ġwan. Fl-2023 ġielet bħala l-President tal-Bord tal-Awdituri tal-Ordni. Il-receiver jirriżenja għal personali u il-kontruma qed nagħmlu tal-Board of Auditors u l-Gran Maestru meta rada l-unika personali li kien naħdem fil-finanzi appunta lili. Provajt nikkonvinċih le għax jiena suppost semmi jirtirat. U insista u għandi irrealizzajt għandi l-vot tal-obbedjenza. Allura hekk il-Gran Maestru jitolbok biex tuħu post għandek tobni. Il-Ministru tal-Finanzi tal-Ordni u responsabbli tal-assi kollha tal-Ordni li jinkludu proprjetajiet madwar id-dinja kollha. Dan ir-rwol issa waqa' fidejn Fra Francis Vassallo li llum il-ġurnata u l-uniku Malti konsagrat fl-Ordni. Tkellem magħna wkoll fuq il-proġetti kbar li għandha l-Ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan madwar id-dinja. Il-flus jitlu jew mill-flus tal-memberships tal-Ordni u kollha mid-donazzjonijiet. Donazzjonijiet huwa importantissimi, donazzjonijiet għaxin għamlu donazzjonijiet biex jgħinu l-ordni, biex jgħinu għall-opri karitatevoli. Niġbru l-flus, għax għandna ħafna proġetti kbarissimi bħal starijiet. Starijiet għandna star kbir Ruma, starijiet l-Afrika, l-ikbar l-aħħar xogħol qegħdin nagħmlu ħafna kbir, l-aħħar snin, ġo Gaza, bil-problema ta' Gaza, għandna star ġo Bethlehem, li huwa star ta' maternità ġo Bethlehem. U għanna minna ħafna xogħol ukoll fil-refuġjati tal-Ukrajina. Proġett ieħor li qed taħdem fuq l-Ordni u dak li qed isir xogħol biex jinfetaħ kunvent f'Ruma.